Ġrenet oħra dan il-pajjiż se jċċelebra il-festa tal-indipendenza. U ir-rilevanza tal-indipendenza 50 sena wara dak l-avveniment tal-indipendenza tal-1964. Nemmen illi l-akbar sinifikat li jista' jingħata huwa l-indipendenza intellettwali. Nemmen illi dan il-pajjiż mexa ħafna l-quddiem, però nemmen illi f'dik li hija qasam politiku naħseb illi baqalna ħafna passi x'nagħmlu l-quddiem biex verament inkunu lħaqna livell għoli ta' indipendenza intellettwali. Biżejjed wieħed jgħid illi aħna l-unika tista' tgħid pajjiż fl-Ewropa fejn fl-aħħar round ta' elezzjonijiet li kellna f'pajjiżna spiċċajna b'żewġ partiti biss fil-Parlament. Kellek il-PD illi però ġie elett fuq il-pjattaforma tal-Partit Nazzjonalista. Aħna iva l-unika pajjiż fl-Ewropa kollha anka meta wieħed iqabbel ma' San Marino pereżempju fejn għandek popolazzjoni ta' ftit iktar minn Birkirkara, 30,000 ruħ, ftit iktar minn 30,000 ruħ. Fejn tqabbel pereżempju qed nisimgħu anka tqabbil ta' Malta ma' Monaco. Fejn għandek popolazzjoni l-istess, ta' ftit inqas minn 40,000 ruħ. Meta wieħed iqabbel Malta għandek popolazzjoni ta' kważi 10 darbiet daqs Monaco. Monaco u San Marino, pereżempju San Marino, fl-aħħar elezzjonijiet kellek tliet koalizzjonijiet, kull koalizzjoni b'diversi partiti fiha. Monaco l-istess għandek xi tliet partiti mill-anqas rappreżentati fil-Parlament. Qed ngħidu popolazzjonijiet dawn daqs il-ħula. Aħseb ara biex ma nsemmix il-pajjiżi l-kbar tal-Ewropa fejn għandek multipliċità ta' partiti politiċi. X'i fisser dan? Ifisser illi fejn f'xi affarijiet nemmen illi dal-pajjiż mexa l-quddiem, minkejja li m'għandniex riżorsi naturali imxejna ħafna l-quddiem. U f'xi oqsma anka l-ħaqna eċċellenza u wieħed jista' jgħid iva li aħna l-aqwa fl-Ewropa ċerti oqsma, però f'oqsma oħra, oqsma kruċjali, oqsma fundamentali. Il-politika hija tista' tgħid waħda mill-iktar attivitajiet nobbli li jista' jiżvolġi l-bniedem. U fejn għandek fil-politika inti hija mhux l-aqwa fl-Ewropa, inti l-ar fl-Ewropa, għaliex? Għax hija anka sinjal ta' nuqqas ta' kreattività. Fejn inti fuq punt partikulari, fuq materja partikulari, għandek ċertu skarsità ta' ideat. Pajjiż li qed jipproduċi pożizzjoni waħda fuq topik partikulari, fejn għandek oppożizzjoni li sfortunatament, apparti li diġa fil-Parlament qiegħda fi żvantaġġ kbir ta' diversi siġġijiet f'Parlament żgħir, imbagħad għandha problemi interni tagħha li m'għandi ebda skop illi nidħol fihom. Meta qed titkellem fuq indipendenza, meta qed titkellem fuq libertà tal-espressjoni, għax din hija wkoll materja tal-libertà tal-espressjoni, waħda mill-prinċipji fundamentali ta' kull demokrazija huwa proprju id-dritt fundamentali sanċit pereżempju f'pajjiżna mill-Kostituzzjoni kif ukoll mill-Konvenzjoni Ewropea tad-Drittijiet Fundamentali tal-Bniedem, il-libertà tal-espressjoni. U jekk xi ħadd inti jidhirlek li għandek tesprimi ruħek u xi ħadd l-istat, il-gvern ma jħallikx, inti tista' tagħmel kawża kostituzzjonali fil-qrati Maltin u tfittex lill-istat talli lilek ċaħdek minn dik il-libertà tal-espressjoni tant fundamentali biex issawwar pajjiż demokratiku. Imma ħbib tiegħi, il-libertà tal-espressjoni ma tix kull libertà biss li jagħtilek l-istat, hija libertà wkoll li trid tagħti int lilek innifsek. U staqsi lilek innifsek. Għaliex għandna din l-iskarsità dad-deżert ta' ideat? Għaliex aħna biss l-unika pajjiż fl-Ewropa kollha li għandna żewġ partiti biss fil-Parlament? Għaliex? U dawn huma mistoqsijiet fundamentali li dal-pajjiż messu qed jistaqsi u messu qed jiffoka fuqhom. Affarijiet oħrajn mexjin huwa tajjeb. Hemm affarijiet oħrajn li nemmen li fl-aħħar snin mhux tal-li morna l-quddiem, tal-li morna lura. Però dan il-punt u forsi jkolli opportunità fil-futur illi anka nitkellem fuq dawk l-oqsma. Però bħala pajjiż għandna nippanikjaw.
għanna nkunu nkwetati. Li għal xi raġuni oħra, aħna l-unika pajjiż li għandna żewġ partiti biss fil-Parlament. U din turi mentalità f'ira. Turi mentalità ta' nuqqas ta' indipendenza intellettwali. Għaliex? Għax fil-waqt li nemmen li m'hawnx problemi ta' libertà tal-espressjoni, by and large, apparti li jkollok xi episodi kif ikun hemm f'kull pajjiż, ma jfissirx li dak il-pajjiż mhux demokratiku, jekk ikollok xi episodi. U jisiru xi kawżi minn żmien għal żmien. Però nemmen lill-bnied il-Malti in ġenerali mhux qed jistaqsi lilu nnifsu. Isma' jien għandi indipendenza intellettwali, jien għandi ktajjen li qed ixekklu l-ħsieb tiegħi, jew jien qed inkun għażien u nħalli l-partit jaħseb għalija. Għandi ktajjen li qed iżommuni jien imwaħħal mal-passat. Jew jien qiegħed verament naħseb b'moħħi. Jew qed inkun għażien u ngħidu le għalhemm ħalli ma noqgħodx nitgħabba b'dak ħsibijiet, jien għandi biżejjed x'nagħmel, irid nagħmel l-overtime u għandi affarijiet fuq x'naħseb u affarijiet tal-familja u għalhemm ħanoqgħod naħseb fuq dawn l-issues. Dawn humiex issues li fl-aħħar mill-aħħar l-issues politiċi trid jew ma tridx. Taħseb fuqhom jew ma taħsibx, se affettwawk. U allura affarik, taħsibx fuqhom jew le, u hemm mixus li dal-pajjiż laqas biss qed jittak il-jom, laqas biss qed jitkellem dwarhom. U niġi l-qudiem biex nitkellem dwarhom. Illum qed nitkellem propju fuq il-libertà tal-espressjoni, fuq l-indipendenza intellettwali u fuq il-fatt illi pajjiżna nerġa' ngħid, dan huwa fatt. Inkwetant immens, immens. Messu jinkwetana immens. Ġejjin l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fej l-elettorat hemmhekk, solitament, ikun ħafna aktar avventurus, u f'pajjiżi oħra ikun ħafna u ħafna aktar avventurus. Għaliex, għax hemmhekk m'għandekx inti fil-waqt li ovvjament l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għandhom is-serjetà tagħhom, l-importanza tagħhom. L-Ewropa li qiegħda f'salib it-toroq. Però ovvjament hemmhekk m'għandekx ixu ta' bidla fil-gvern. U allura dak li jkun forsi jħoss li affordja jkun aktar avventurus milli jkun f'elezzjoni ġenerali. Imma laqqas hawnhekk il-poplu Malti li huwa poplu intelligenti. Li minkejja li m'għandix riżorsi aħna storja ta' suċċess. Imma allora tant qegħdin tħallna f'ċiklu. Ċiklu ristrett fejn qisna qegħdin il-festi tar-raħal fejn il-politika kważi qed tirrifletti l-element parrokjali tal-festi tar-raħal taż-żewġ qaddisin. F'ħafna rħula f'Malta għandek żewġ qaddisin li jsiru l-festi. Di isa ġiet transposed għall-politika fejn weħilna mill-indipendenza law, għax da ma kienx dejjem hekk, qabel l-indipendenza kellna sitwazzjoni fejn kellek pluralità ta' partiti fil-Parlament, jiġri f'dan l-aspett lura morna minn flok il-qoddim, fejn in-norma huwa li jkollok ħafna partiti, anke l-Ingilterra sa ftitilu kellek koalizzjoni, kellek żewġ partiti li kienu qegħdin fil-gvern, kellek partit fl-oppożizzjoni prinċipali u jkollok partiti oħrajn fil-Parlament, jiġri f'dan l-qasam minn flok il-qoddim morna lura. Għax minn flok għandek pluralità ta' partiti, għax ma jistax ikun xi għalhekk hija norma. Għax soċjetà kreattiva, soċjetà li taħseb, soċjetà li tirrifletti, soċjetà li tattribwixxi valur lil ħsieb u mhux valur biss il-flus importanti ħafna. Imma l-valur tal-ħsieb, tal-kreattività. Tal-inti jekk għaddejja. Jekk għaddejja diskussjoni fil-pajjiż, inti tipparteċipa. Għax dik se taffetwa. Fl-aħħar mill-aħħar fl-istorja tal-bniedem l-aktar affarijiet li baqgħu jissemmew u li ħallew impatt fl-istorja tal-bniedem u li ġabu avvanz fl-istorja tal-bniedem huma dawn l-affarijiet. Mhumiex affarijiet ta' flus. Imma huma affarijiet ta' ħsieb fejn il-bniedem mexa l-quddiem, fejn il-bniedem mexa lejn il-milja tiegħu, fejn il-bniedem ra xini xinu rwol tiegħu vera, il-ħajja, xi tfisser il-ħajja.
U dawn it-temi kollha tant importanti. U allura possibbli, possibbli jiena ngħid illi ħafna drabi f'Malta ikollok partit wieħed. Aħna ngħidu għandna żewġ partiti. Però ħafna drabi sfortunatament jien nemmen ikollok partit wieħed. U di d-dilemma tal-paradoss, dil-ironija ma tistax tiġi illustrata aħjar milli jekk wieħed tiġi pereżempju ta' x'ġara f'Malta bejn l-1996 u l-1998. Il-poplu Malti fl-1996, fil-96, li l-Partit Nazjonalista li kien ilu appena 9 snin fil-gvern, immexxi ta' kizmin minn Edi Fenega Dami, il-poplu għallu usma, jena, thank you, pero jena se nażel il-Labor da' kizmin ta' Alfred Sant. U fil-fat fil-96 kif jaf kulħadd kien tela il-Partit Laburista fil-gvern immexxi minn Alfred Sant. Appena sente 22 xahar wara, laqas sentejn, appena 22 xahar wara, u hawnhekk l-ironija, il-poplu li l-Partit Nazzjonalista kien qallu, isma, ħu paċenzja, għandi bżonn nibdel. Appena 22 xahar wara lanqas sentejn, il-poplu iddejjaq mill-lider bil-gvern tal-Fred Sant. Imma x'għażla kellu? X'għażla kellu l-poplu ma? U hawnhekk l-ironija, din is-sitwazzjoni inkwetanti li qed jgħix dan il-pajjiż. X'inhi l-verità? Il-verità li l-poplu tant ma kellu x'għażla li kellu jirrikorri għall-istess nies, l-istess suċuħ u l-istess individwi li appena 22 xahar qabel kien għadu kif qalilhom jillilkom ma rridkomx. U dini l-ironija? U dini s-sitwazzjoni inkwetanti li għandna f'dan il-pajjiż? Illi bejn il-96 u 98 u m'hemmx sitwazzjoni aqwa biex wieħed jispjega din is-sitwazzjoni anomala, ironika u fejn aħna l-unika pajjiż fl-Ewropa li qed ngħixu din ir-realtà. Fejn fil-96 il-poplu Malti lill-Partit Nazzjonalista qallu thank you, jiena se nagħżel partit ieħor. Lilek ma rridikx iktar fil-gvern, sa ngħidwa kif inhi. Bejn 1987 u 1996 gvern Nazzjonalista kien għamel mirakli f'dal pajjiż u trasforma pajjiż fil-waqt li anka nemmel li anka gvernijiet tal-Perit Mintov kienu għamlu ġid fil-pajjiż, fis-servizzi soċjali, konna tista' tgħid ħerġin mill-kolonja. Però bejn 1987 u 1996 dan il-pajjiż ukoll għamel mirakli. Però l-poplu ddeċida illi jibdel il-gvern, rid bidla fil-gvern. Però hawn l-ironija kif spjegajt, illi fl-1998 kienet l-ewwel elezzjoni li kkontestajt jien mal-Partit Nazzjonalista. Il-poplu Malti, il-poplu Malti, fil-waqt li ma rridx l-Alfred Sant u l-Partit Laburista ta' kismin, ma kellux għażla. Għax inti trid tagħmel żewġ għażliet, isma' lil dak li hemm fil-gvern ma rridhomx, issa x'ħan għażel m'għandik x'għażla, it's a options choice. U l-anomalija hija li l-poplu kellu bil-fors neċessarjament, anke jekk ma rridx, jirrikorri għall-istess nies li 22 xahar qabel kien għadu kif għallam jiena li l-kom marritkomx. U għallora qed tindunaw illi din is-sitwazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar il-poplu qed iġiba fuq u nnifsu. Din mi għażla ta' xejn. At any given point in time ħafna drabi ma jkollokx għażla illum bir-rispett kollu. Jekk il-Partit Laburista skont is-surveys ta' ġurnal partikolari solitament ikunu reliable ħafna, il-Partit Laburista qed igawdi appoġġ u vantaġġ fuq il-Partit Nazzjonalista ta' diversi 20 eluf, ħalli ma ngħidx iċ-ċifra eżatta, diversi 20 eluf. Illum m'hawnx alternattiva f'dan il-pajjiż. Fil-verità llum għandek partit wieħed. Jekk inti għandek partit li qed igawdi vantaġġ ta' 80, 90 jew 40,000 fuq il-partit ieħor, dak wieħed ma jistax jgħid li għandek għażla, m'għandekx għażla fil-verità, għandek problema. Għax m'għandekx għażla. U għalla ħares il-partit li hemm fil-gvern irid jabbuża, mhux qed ngħid li qed jabbuża, hemm punti ta' kritika, però għalla ħares il-partit li hemm fil-gvern irid jabbuża. Għax ovvjament l-oppożizzjoni hija dgħajfa ħafna dan ma ngħidux jien imma jgħidu s-surveys. Imma mbagħad niġi għal punt ieħor relatat mal-anka mal-indipendenza intellettwali u kemm inti bħala individu bħala ċittadin għandek tistaqsi lilek innifsek isma' jiena neżiġi li l-istat li jagħtini l-libertà tal-espressjoni. Għax kieku nagħmlu kawża kostituzzjonali. Però inti tistaqsilek innifsek, jiena li l-nifsi qiegħed nagħtini
li l-innifsi il-liberta tal-ħsieb u l-liberta li naħseb u nesprimi ruħi verament b'liberta. Minn ma noqgħod ngħid għax jien għan-nannu tiegħi kien jivvota dejjem lill-Parti X. U allura jiena kważi nħossni nittradih jekk xi darba ma nivvutax lill-Parti X, naħseb din fl-aħħar sin imxejna l-quddiem anke meta wieħed jara d-distakki li kien hemm f'elezzjonijiet riċenti. Però għadna laqqas bdejna fl-opinjoni tiegħi. U għaliex ngħid laqqas bdejna? Għax jekk tara x'inhu jiġri madwar l-Ewropa u aħna ma ngħixux f'fostqa imma ngħixu f'realtà Ewropea u f'kuntest usa, ovvjament internazzjonali, illi madwar l-Ewropa, fl-aħħar snin speċjalment imma mhux biss, kienet minn dejjem, jimbtu partiti ġodda il-ħin kollu. Il-ħin kollu jimbtu partiti ġodda, però naħseb li fl-aħħar snin kellna situazzjoni fej verament kellek pluralità ta' partiti li nibtu f'qasir żmien. U mhux tal-li nibtu dal-partiti, tal-li l-partiti għamlu suċċess. Għandek il-partit ta' Macron fi Franza, illi f'sentej tlieta spiċċa rebaħ l-elezzjoni u llum president Franċiż. Partit li ilu biss tliet snin. U allura biex ma nsemmi Spanja, biex ma nsemmix l-Italja u diversi pajjiżi demokratiċi fejn anke d-demokrazija qiegħda avvanzata forsi anki aktar minna, illi ma jiddejqu xejn illi jagħtu lilhom infushom il-libertà tal-ħsieb u l-espressjoni li jgħidu isma' jiena m'jogħġobniex din is-sitwazzjoni mhux ħanibqa' marbut b'katina sempliċiment għax qabel għamilt hekk jew għax innannu kien jagħmel hekk. U allura l-indipendenza li ġabilna Borċolivir unselmu l-memorja ta' George Borċolivir kien politiku kbir u jgħidu li kien politiku ġentlom, kien bniedem milli nisma' maħbub ħafna u għamel ħafna ġid f'dan il-pajjiż. Però l-indipendenza li ġab George Borċolivir biex verament nirrispettaw għallum il-ġurnata, irrid ikollna indipendenza mhux ta' bla sustanza, xi tfisser l-indipendenza llum? L-indipendenza llum tfisser illi nagħtu lilna nfusna libertà tal-ħsieb. Isma' jien x'nemmen, jiena fuq dik li xu fejn qiegħed. Mhux probabbli llum kieku jiġi Borċolivir, naħseb ma nafx ħares li l-Partit Nazzjonalista min jaf x'jgħid. Min jaf x'jgħid. Però l-affarijiet jinbidlu. U għalhekk madwar l-Ewropa għandek sitwazzjoni fejn kontinwament jibtu partiti ġodda? Il-partit politiku mhuwiex relikwja, mhuwiex relikwja, mhuwiex trofi, mhuwiex monument li qiegħed hemm mal-passat biex ngħidu x'għamel fil-passat. Il-partit politiku jista' jkollu storja, u partit politiku jkollu storja normalment, però il-partit politiku qiegħed hemm għall-preżent u għall-futur. Il-partit politiku huwa l-mezz biex isir ġid fis-soċjetà. Ħafna drabi hawnhekk aħna kellna problema, jiena l-bniedem li imbuttajt f'Malta il-liġi tal-partiti politiċi u l-finanzjament tal-partiti politiċi. Issa qatt ma kelli l-opportunità immur quddim l-elettorat u nitlob il-ġudizzju tal-elettorat fuq il-ħidma kbira li għamilt fil-Parlament, fuq il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, fuq ir-riforma tal-ġustizzja, il-liġi konfermata kompletament mir-rapport ta' Vanni Bonello. Jien għamilta fil-Parlament, mhux sempliċi rapport. U ġiet implementata, u ħafna minna diġa ġiet implementata, baqa xi affarijiet ikunu implementati. Jien għadni ma kellix l-opportunità mmur quddiem l-elettorat u ngħidlu elettorat iġġudikani fuq il-ħidma li għamilt fil-Parlament. Qatt ma kellix dik l-opportunità, taf tiġi dik l-opportunità. Però l-punt huwa illi dan is-sitwazzjoni kollha mhux tort tal-partiti, imma tort ħalli ma ngħix tort. Is-sitwazzjoni li għandna fil-pajjiż illum, il-poplu jrid hekk. Jiġri il-poplu dawn l-affarijiet partit jinbed minn fiħdan minn ġo soċjetà. Partit jinbed minn ġo soċjetà. Imma il-poplu jrid ikollu rrieda biex nies jersqu l-qudiem u jgħidu iva jiena lest nagħti vuċi lil dawk il-mittelf li fis-servej jidher li m'għandhom fiduċja f'ebda partit u li ddejqu kemm minn partitu kemm minn ieħor, imma tittiġi mill-poplu. Għax huwa fl-interess tal-poplu illi hu stess ikollu diversi għażliet.
in-nies għandhom ikunu kritiċi. Għandna nitalmu il-valur li tkun kritiku. Li inti xi ħaġa mhux taqbad tuti blaħħa isek il-mazzun, imma tikkritika. Til-kelma tikkritika mhijiex kelma negattiva, inti tarbel. Inti tiżen dak li tkun qed tisma', inti tifform opinjoni oħra. Inti tgħid tisma' għax inti għandek il-karattru tiegħek, inti għandek il-personalità tiegħek. Inti għandek l-idea tiegħek, inti għandek l-aspirazzjoni tiegħek, għandek il-ħolm tiegħek. Inti individu, inti d-dinja fik innifsek. U allura inti fil-waqt li tgħid tisma', jiena din naqbel magħha imma għandi idea tafx. Jiena kif ikun nagħmel ftit hekk. Hemm tkun qed tkun kreattiv, hemmhekk tkun qed tilħaq il-milja tiegħek bħala bniedem. Mhux billi tara xi ħaġa bħal di u ddawwar u ċċekk in-naħa l-oħra, u tgħid tgħix interessani u mhux murara, u mbagħad toqgħod teqret, u mbagħad toqgħod gerger meta l-konsegwenzi ta' dik ix-xi ħaġa li inti ma tajx kasa jaħbtu miegħek ġa taħbad magħhom. U anke hawnhekk fejn jidħol il-Parlament. Jiena meta kont fil-Parlament qajjim dibattitu sħiħ fuq ir-rwol tad-deputat. Deputati li dak iż-żmien konna injorati. Deputati li ngħid nitkellem għalija kont qiegħed infassal diversi riformi, nitkellem dwarhom fil-Parlament fejn solitament isiru l-liġijiet u ħadd ma jagħti każ. Riformi li llum ġew implementati. Jiġifieri l-istorja tatni raġun illi dawk ir-riformi kienu essenzjali għall-pajjiż. U anki hawnhekk jiena kont il-persuna tista' tgħid illi imbuttajt biex il-Parlament ikollu il-mezzi ta' komunikazzjoni li għandu llum. Fejn jekk inti titkellem fil-Parlament, inti ma tkunx qed tirrappreżenta lilek innifsek, imma qed tirrappreżenta mhux biss il-partit li fiħdanu ġejt elett, imma l-pubbliku, il-poplu, l-elettorat illi eleġġiek fil-Parlament. U allura dak il-forum tant rappreżentattiv huwa l-aktar forum rappreżentattiv demokrazija, jiena kont argumenta li għandu jkollu l-aqwa mezzi ta' komunikazzjoni li llum għandu. Immexxi anke rrid ngħid u nsellimlu mill-Speaker Angelo Farrugia li rrid ngħid milli nsegwi għall-Parlament dejjem interessani. Naħseb illi taħt it-tmexxija tal-Speaker Angelo Farrugia il-Parlament għamel passi kbar ta' ġgant il-qudiem huwa bniedem illi ħa il-kariga ta' speaker full time u nemmen illi għamel ħafna xogħol li qed jibqa' jissemma anke matul is-snin fil-Parlament Malti. Imma anke hawnhekk tajjeb li nifhmu x'inhu r-rwol tad-deputat u kif nassessja il-performance tad-deputat. Skont kemm jiġi l-gażin tal-banda? Skont kemm jagħmel kompetizzjoni tad-darts jew tal-snooker, per eżempju. Tajjeb illi dawn id-domandi kruċjali f'demokrazija. Nistaqsuhom, nistaqsu lil anfusna. Ejja nkunu inkwiżittivi, ejja nistaqsu l-affarijiet, għax b'hekk timxi l-quddiem. In-nies li taw kontribut kbir biex fl-istorja tal-bniedem, il-bniedem mexa l-quddiem. Huma dawk li staqsew. Huma dawk li kienu kritiċi. M'għandniex niddejqu nikkritikaw. Il-kritika hija mhix xi ħaġa negattiva, hija xi ħaġa pożittiva. Fejn inti tarbel, fejn inti tiddubita, fejn inti tistaqsi. U hemmhekk inti tarrikkixxi mhux biss lilek innifsek, imma anke lil dik is-soċjetà li tifforma parti minnha. U issa li ġejjin anke dalwaqt tirranka għax hawnhekk il-kampanja elettorali jieħdu fit-tul. Il-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fejn kif għadt il-poplu in ġenerali ikun ftit iktar affenturuż. Naħseb huwa l-mument illi nibdew nsaqsu dawn il-mistoqsijiet għaliex aħna daqshekk f'qar fl-aspett rappreżentattiv tagħna. Għaliex aħna daqshekk m'aħniex kreattivi fil-qasam politiku. Li huwa l-iktar qasam nobli tista' tgħid f'soċjetà. Għandek ħafna qosma, però l-politika li l-issens ta' kollettività, id-deċiżjonijiet kollettivi. Huma dawk li jiddefinixxu soċjetà. Huma dawk li jibqgħu anke matul is-snin u wara li għaddu wara li għaddi żmien. Ġib l-eżempju wkoll u niġi biex nikkonkludi ta' diversi pajjiżi, nista' nsemmi l-Greċi, nista' nsemmi Spanja, nista' nsemmi kif diġà semmejt Franza, pajjiż kbir, 80, 70, 80 miljun. Fej partit fi tliet snin, ta' ħadd ma qatt jgħid. Ismu imma x'jiena mitwelejt u jiena nżomma dawk mitwelejt u nannu kien magħhom u kif insma l-innu jaqbadni l-bart u kif nara l-bandiera ma nafx x'eċitament jaqbadni. Il-politika mhix dik. Dika fil-futbol, iż-żommatin, fil-festa, iż-żomma partit. Il-politika hija xi ħaġa dinamika, mhix xi ħaġa statika, mhix
fossilizzata fil-passat, il-politika hija tal-lum u tagħda. U jekk partit inti m'għadekx tirrikonoxxih, m'għadekx tarfu inti kont iżomma partit. Partiti f'soċjetajiet oħrajn, l-Italja kellek partiti li spiċċaw wara Tangentopoli, pereżempju, ġew partiti ġodda u wara jhom reġgħu ġew ġenerazzjoni ta' partiti ġodda, għaliex aħna iżda l-eċċezzjoni fid-dinja kollha. Jiena nixtieq li f'dal pajjiż dibattitu dwar dan l-aspett. Nixtieq li f'dan il-pajjiż iqum dibattitu. Jiffoka għaliex aħna l-eċċezzjoni tista' tgħid fid-dinja kollha. Għaliex aħna l-għar fl-Ewropa f'dan l-aspett, għaliex aħna daqshekk f'qar. Għaliex hawn deżert ta' ideat f'dan is-settur, laqqas tajt li aħna xi poplu mhux dilettant tal-politika, għax mill-banda l-oħra nemmen li aħna l-iktar poplu fissat fuq il-politika li hawn fl-Ewropa. Anka meta wieħed jara l-voter turnout u hemmhekk nemmen illi l-polarizzazzjoni għandha tonqos. U l-polarizzazzjoni tonqos, ħbib tiegħi, anka billi x'in il-polarizzazzjoni għandek żewġ poles. Aħna huma, intom u aħna. Għax għandek tnejn, għandek polarizzazzjoni. Jekk ikollok iktar ikollok qawsalla ta' ideat, jiena niftakar nitkellem ma' dak iż-żmien il-Prim Ministru Dr. Gonzi, fejn kont għatlu meta kien qed jinben il-Parlament il-ġdid u kienet idea tajba li jinbena l-Parlament il-ġdid, sebba il-Belt, proġett ta' Renzo Piano, perit li rinomat internazzjonalment, kienet idea tajba, jien anke dak iż-żmien minkejja li kont kritikajt diversi aspetti kif jaf kulħadd ta' tmexxija ta' dak iż-żmien, però dik kienet idea tajba u tajjeb it-tajjeb wieħed għandu jgħidlu jew tajjeb, però niftakar niġbet l-attenzjoni li isma' il-parlament il-ġdiet is-seating tagħmluhx konfrontattiv kif kien il-parlament l-antik, imma għandu jkun forma ta' semicircle. Innutaw, illa ħafna mill-parlamenti madwar l-Ewropa huma forma ta' semicircle. Għandek il-qawsalla ħafna nies laqas jiddistingwu pereżempju bejn parlament u gvern. X'inhu l-parlament, x'inhu l-gvern? X'in ir-relazzjoni bejn il-gvern u l-parlament? Lil gvern irid il-ħin kollu jagħti rendi kont ta' għamilu quddiem il-parlament. Inti jkollok għalina mill-indipendenza law, this is unheard of. Ikollok pereżempju elezzjoni, koalizzjoni li ffurmat għandek gvern u f'nofs il-leġislatura dik il-koalizzjoni tispiċċa u ssir koalizzjoni oħra. Il-President, il-Kap tal-Istat dak il-pajjiż minn flokki sejjaħ elezzjoni ġdida, jifforma koalizzjoni oħra. Daw l-affarijiet laqqas biss għandna idea tagħhom. Dan huma xenarji naxxenti mill-fatt li flum li fehma tiegħi fid-demokrazija parlamentari f'sitwazzjoni ta' żewġ partiti nemmen il-litbata ħafna. Jiena nemmen il-sistema parlamentari hija ntiża biex ikollha multipliċità ta' partiti. Is-sistema parlamentari, sistema parlamentari Western Democracy, Western Parliamentary Democracy, hija intiża u tiffunzjona bl-aħjar mod meta jkollha pluralità multipliċità ta' partiti. U dbati ħafna meta jkollok żewġ partiti biss. Żewġ partiti biss dik ispjegajt. At any given moment in time, ħafna drabi ikollok ma jkollok xazla. Wara 1987, meta tela Edifen Akadami fil-gvern u sar Prim Ministru, il-Labor tant kien f'sitwazzjoni in disarray illi ma kellekx alternattiva fil-verità kemm kien hawn partiti dakinhar fil-pajjiż. Partit wieħed il-partit fil-gvern. Il-Labor Party dak iż-żmien, il-Partit Laburista, ma kienx alternattiva kien għadu ġej minn perjodu tant turbolenti. Illum il-Partit Nazzjonalista bir-rispett kollu. Niddeq ngħidha, però illum mhuwiex alternattiva. U allura l-verità mhux billi ngħidu għandna żewġ partiti u allura għandna għażla. At any given moment in time, ħafna drabi, ma jkollniex għażla. Il-poplu qed jimponi fuq innifsu. Sfortunatament, minn ma jaħseb. U bnuqqas taħsieb u b'nixfa kbira ta' ideat. Sitwazzjoni fejn hu stess m'għandux għażla. Imma u nikkonkludi. Ir-rieda mill-poplu trid tiġi jista' jkollok nies illi huma interessati illi jmexxu l-quddiem ideat u illi jagħtu l-ħin tagħhom, jagħtu l-enerġija tagħhom, jagħtu l-ħiliet tagħhom biex ikun hemm iktar ideat, però għandu jkun il-poplu l-ewwel li jifhem l-iskarsezza li qed jimponi fuq innifsu
U li dik l-iskarsezza mhijiex xi ħaġa tajba. U jur ir-rieda li dik l-iskarsezza dik in-nixfa dak id-deżert ta' ideat u ta' kreattività mhuwiex kuntent bih. Għax huwa l-uniku poplu, l-unika stat fl-Ewropa kollha li għandu dik is-sitwazzjoni.